l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Ġie firmat ftehim ta' finanzjament ta' 22 miljun euro bejn il-Bank Ewropew tal-Investiment u Malta Investments li se jwassal għal bini ta' 267 appartament ġdid ta' housing soċjali fiż-żona ta' Ħal-Farruġ, limiti ta' Ħalluqa. Il-ftehim ġie firmat f'konferenza l-aħbarijiet fil-bini tal-Parlament fil-preżenza tal-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli, Rodri Galdes. Ġie spjegat li dan il-ftehim ta' self se jipprioritizza il-bini ta' housing soċjali u affordabbli ma' dawk li diġà twettqu fil-pajjiż u li fuqhom diġà għaddej ix-xogħol ta' kostruzzjoni b'ritmu tajjeb. Il-Ministru Galdes qal li tul din is-sena rekord għas-settur tal-akkomodazzjoni soċjali mhux biss qed jinbnew l-appartamenti imma l-Gvern qed jibni komunitajiet sostenibbli għal kulħadd. F'kumment lil One News spjega l-importanza ta' dan il-ftehim. Li ħajkollhom miżuri ambjentali fihom anke l-mod kif jinbena ħajkun proġett tipiku apposta li ħajkun qiegħed jagħti viżjoni għal futur anke fl-oqsma tal-akkomodazzjoni affordabbli u soċjali fejn hemmhekk ħajintużaw materjali apposta biex finalment ikun hemm ukoll energy efficiency tajba ħafna fil-proġett innifsu, imma wkoll fuq kollox dawn ħajbqgħu tal-istat bl-iskop li jintużaw minn nies vulnerabbli u għandhom bżonn l-akkomodazzjoni soċjali. Il-Ministru Galdes irrimarka li dan il-iffirmar u pass ieħor il quddiem fil-missjoni tal-Gvern li jipprovdi s-saqaf soċjali affordabbli u tal-ogħla livell għal familji l-aktar fil-bżonn. Tenna li fl-istess waqt il-Gvern se jkompli bit-tisjieħ tal-iskemi preżenti. Iċ-Chairman ta' Malta Investments Marlin Mizzi irringrazzjat lill-Bank Ewropew tal-fiduċja li għandha f'pajjiżna biex seta' jseħħ dan l-investiment. L-importanza tiegħu huwa l-ewwel li huwa green project. Ġifieri importanti li ħatonqos l-użu tal-enerġija, se jkun sustainable, se jagħti importanza lill-ambjent. Huwa proġett kbir tal-affordable housing, però ħajkun kif għandhom isiru l-affarijiet, kif għandhom ikunu l-binijiet preżenti u futuri. Preżenti wkoll għal dan il-ftehim importanti kien hemm il-Viċi President tal-Bank Ewropew tal-Investiment Gelsomina Viljoletti li qalet kif dan l-investiment importanti u wieħed konformi ma' realtajiet il-ġodda internazzjonali, jiġifieri dak ta' sostenibilità u tal-aqwa kwalità.